Il-ġurnal kulħadd żvela każ ieħor li juri kif fin-Nadur il-familja ta' Chris Said tmexxi b'mod li jnisser dubju wara ieħor. F'April li għadda, il-Kunsill Lokali tan-Nadur ta' offerta lill-kumpanija Said Construction għall-kiri ta' van jew trakk. Filwaqt li qabel dawn it-tip ta' xogħlijiet kienu jingħataw b'ordni diretta, din id-darba inħarġet sejħa l-offerti u l-kumpanija Said Construction irriżulta li kellha l-irħas offerta. Id-diretturi ta' din il-kumpanija kienu Joseph Said u Peter Paul Said, it-tnejn li huma ħut l-eks Ministru Chris Said. Is-sindku ta' Raħal huwa Edward Said, huwam ieħor. Min stħarriġ li għamlet il-gazzetta kulħadd jirriżulta fatt kurjuż ħafna. Din il-kumpanija ilha xolta mill-2009, tant li l-istatus tal-kumpanija huwa mniżżel bħala struck off mir-reġistru tal-kumpaniji tal-MFSA. Għalhekk huwa misteru li ma bħalu kif jista' jkun li kumpanija xolta fl-2009 rebħet tender f'April tal-2016. Ħarsa lejn l-iskeda ta' pagamenti ta' bejn Marzu u April li għadda turi fatti oħra interessanti. Pagament minnhom lil Peter Paul Said jitkellem dwar il-kiri ta' van għal xogħlijiet li kellhom isiru bejn l-ewwel 3 xhur tas-sena. Minkejja li dan il-kuntratt suppost ingħata b'tender, it-tender ta' kiri ta' van intrebaħ nhar 12 ta' April li għadda, ċoje wara illi x-xogħol in kwistjoni seħħ bejn Jannar u Marzu. Pagament ieħor jitkellem dwar il-kiri ta' van. Iżda minflok ġie mogħti lil Said Construction Limited ingħata lil Peter Paul Said u bil-fors għax ma setgħux isiru pagamenti lil Said Construction bħala kumpanija li ma teżistix. Min barra rabta mal-kumpanija fantażma li rebħitu tenders fl-aħħar ġimgħat kien żvelat aktar dwar ta' Said u n-Nadur. Edna li ħa 139 biċċa xogħol mill-Kunsill Lokali tan-Nadur illi swew xejn inqas minn 117,457 euro. Fl-istess ħin li kien għaddej dan kollu, it-tmexxija tal-Kunsill Lokali tan-Nadur irrifjutat li twaqqaf Kumitat tal-Finanzi kif titlob il-liġi.